Studenti minn disa skejjel differenti iltaqgħu il-busket biex jiddiskutu l-idejat tagħhom għall-ambjent aħjar. It-tfal tkellmu dwar ħafna suġġetti fosthom it-tħaddir tal-lokatajiet, trasport sostenibbli, l-aċċess għall kampanja, l-ilma tal-pjan, l-iskart fil-baħar, it-tibdil fil-klima, l-maniġġjar tal-iskart u l-effiċjenza fl-enerġija. Fost idejat differenti ipproponaw l-użu tal-bjut għall-bidja organika, aktar żoni għal picnics, kampanja ta' tarif dwar l-impatt tar-rim illegali tal-iskart, aktar pjanti fil-klassijiet u żoni ta' avventuri fil-parks bħal żona tal-obstacle course racing li għadha kif infetħet fil-Park ta' San Clement. Din il-laqgħa segwit oħrajn simili li saru s-sena li għaddiet u li matulhom il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-Era flimkien ma' tfal qablu li jkomplu jiltaqgħu kull sena biex jiddiskutu proposti ġodda fil-waqt li jsegwu l-andament ta' diversi inizjattivi ambjentali. Studenti minn numru ta' skel differenti ħadu sehem f'din l-attività li saret fiċ-Ċentru Edukattiv Ġdid ta' Ambjent Malta fil-Maġġar tal-Buskett. Il-kap eżekuttiv tal-era tkellem dwar l-importanza li l-vuċi ta' ġenerazzjonijiet iżgħar tiġi meqjusa fid-deċiżjonijiet dwar pjanijiet ambjentali u strateġiji fit-tul li se jaffettwaw il-ġenerazzjonijiet futuri. Sena wara qegħdin nerġgħu niltaqgħu magħhom fejn qegħdin ninformawhom x'sar bis-suġġerimenti tagħhom u kif ġew implementati fil-policy. Ovvjament ukoll qegħdin nilqgħu minn għandhom minn ġdid suġġerimenti ġodda biex dana għal kull policy li ssir fil-futur nkunu nistgħu nintegraw il-veduti ta' dawn it-tfal. Waqt li ningrazzjat lill-istudenti li aċċettaw l-istedina tal-era biex jaqsmu l-idejat tagħhom dwar l-ambjent, il-Ministru Dalli spjegat li l-idejat tagħhom huma kruċjali bħala parti mill-missjoni kollettiva lejn futur aktar sostenibbli. Tawna suġġerimenti, ħafna minnhom wettaqnihom oħrajn tellaqna x-xogħol fuqhom biex inwettquhom u illum komplejna nisimgħu aktar suġġerimenti li rridu naraw kif nibdew nimplementaw u nindirizzaw. Wara id-diskussjoni Ambjent Malta igwidat l-tfal għal-mixja fil-Buskett fejn setgħu wkoll jieħdu sehem f'sessjoni prattika dwar artiġjanat sostenibbli b'rabta mal-miliet. Il-laqgħa ma' tfal saret bl-appoġġ ta' Ekoskola, inizjattiva ta' Nature Trust madwar l-iskejjel kollha f'Malta u Għawdex sabiex tinkoraġġixxi l-istudenti biex japprezzaw l-ambjent u jsegwu ħajja aktar sostenibbli. Iċ-Chairperson tal-era Vince Kassar u l-Koordinatur tal-Ekoskola Paul Paċ flimkien mal-edukaturi uffiċjali oħra wkoll ħadu sehem f'din l-attività.